Minkejja l-interpretazzjoni mill-aqwa tal-kantanta Maltija Christabel tal-kanzunetta Taboo fit-tieni semifinali tal-Eurovision Song Contest, Malta m'għaddietx għas-serata finali tal-Eurovision. Kienu għexieren illi faħru l-interpretazzjoni ta' Christabel u kien hemm tama qawwija li Malta tikseb post fil-finali wara li s-sena li għaddiet ukoll Malta m'għaddietx għall-finali. Il-pajjiżi li għaddew għall-finali huma in-Norveġja, l-Ukrajna, l-Olanda, l-Iżvezja, l-Slovenja, is-Serbja, il-Moldova, id-Danimarka, l-Awstralja u l-Ungerija. Dawn jiżdiedu mal-10 pajjiżi li kwalifikaw fl-ewwel semifinali u mal-Big Five kif ukoll il-Portugal li qed jospitaw din l-edizzjoni tal-Eurovision fil-finali tas-Sibt. Issa għalhekk minkejja li forsi l-interess fost il-Maltin jonqos xi ftit, l-attenzjoni tmur fuq il-finali fejn fost il-favoriti li jirbħu dan il-festival hemm il-kanzunetta Ċipriotta.